ma naħsibx li għandu jkun jestendi għall-adozzjoni. Ma naħsibx li l-koppi tal-istess sess għandhom jnataw id-dritt tal-adozzjoni. Il-kap tal ta' dak żmien dwar l-adozzjoni kien għalli li ma jaqbilx. U dwar l-adozzjoni jina smajt u il darbit kellem il-Josef Muskaddejem għal ta' li għet nirrepeti għonek illi l-ewel dritt, għanzi l-unika dritt u għet Il-ġenituri għet jgħatu servizz minn il-koppi li għet t servizz li t-tifel, mux dritt taħħa,